Deputati u kunsilliera nazzjonalisti li tkellmu waqt il-Kunsill Ġenerali esprimew is-sentiment li għaddilhom Simon Busuttil fil-ġimgħat li għaddew. Dak kemm kellu raġun Lorenz Gonzi li l-Maltin ħossuhom kburin biss meta jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Qalu li bħalissa kulħadd jistħi jgħid li huwa Malti. U kemm kellu raġun min qal li bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern tkun gburi, imma bil-Partit Laburista fil-Gvern tistħi. Għax qabel kont gburi li tajt li jint Malti u llum tistħi tajt li jint Malti. Kemm kellu raġun Lorenz Gonzi meta kien jgħidilna dawn il-kliem qabel elezzjoni? Biex imexxi lil pajjiżna. Il-partit li dejjem għamlilna onur, li dejjem għamilna kburin li aħna Maltin u li qatt ma ħamrilna wiċċna. Minkejja l-verdet qawwi tal-poplu Malti fl-elezzjoni ġenerali, id-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg tgħid li l-Partit Nazzjonalista ma jiddispjaċih xejn milli għamel. Partit li meta kien fil-Gvern il-poplu Malti ħallas l-ogħla kontijiet tad-dawl u ilma u għamel fjask fit-trasport pubbliku. Ma jfissirx li l-passat tagħna qed narmuh jew ngħidu li kien ħażin. U lanqas m'għandna xi passat li għandna nistħu minnu. Nistgħu aħna nistħu mill-passat tagħna? Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Aġus reġa' akkuża lill-Partit Laburista bil-gimmicks. L-istess kelma li tantuża l-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali, fost oħrajn dwar ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-ħlas lura tat-taxxa żejda fuq reġistrazzjoni tal-karozzi. Bib tiegħi, min ma jkollux kontenut ikollu jirrikorri għal gimmicks. Min m'għandux kontenut ideat jasal li jibbaża dħul tiegħu fuq bejħ ta' xi passaport. U forsi għax ir-roadmap tiegħu issa ixxarbitlu jew taret marriħ anke wara Wara l-ftehim mill-ħuq mal-Kummissjoni Ewropea u l-Gvern Malti għal programm ta' ċittadinanza b'investiment, Mario De Marco rrefera għal dan il-programm bħala programm arroganti. Skema arroganti. Fil-waqt li jidher li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jmexxi politika ta' konfrontazzjoni. Se jsib lilna sabiex naffrontaw. U l-messaġġ tagħna allura dolodu wkoll huwa lill-Prim Ministru huwa li toħodniex li għandek xi walkover minn fuqna. Magħna mhux walkover. M'intix ser tgħaddi minn fuqna. Magħna int ma tiċċajtax. Wara li ġimgħa wara l-oħra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment ġie mqabbel mal-mistednin ta' tieġ mal-beħ ta' ommok u tfal tiegħek kif ukoll ma' film, id-deputata nazzjonalista Kristi De Bono għażlet li tqabbel dan il-programm ma' novella ta' Mary Shelley. Mhux se tagħmel dak li Mary Shelley fin-novella tal-1818 issejjaħlu The Adam of Your Labours fi Frankenstein, il-kreatura tal-Emil tiegħu. F'dan il-każ insejħulu The Adam of Labour Government, il-bejħ tal-passaporti ta' pajjiżna. Wara xhur sħaħ l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jiġu l-mafja lejn Malta u appellaw lill-Gvern biex jiskrepja dan il-programm, Kunsillier Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex kontra l-investiment miksub minn dan il-programm. Issa anki waslu fil-punt li għajdu li aħna kontra l-iskema ta' ċittadinanza għax ma rridux li nattiraw investiment li pajjiżna. Din hija gidba. Sa dan it-tant waqt dan il-Kunsill Ġenerali kien biss il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami li sellem lill-kandidat nazzjonalista Kevin Plumpton. Kevin Plumpton, nsellem il-Kevin Plumpton ukoll. Kevin Plumpton illi m'għandix dubju huwa kandidat validu għal din l-elezzjoni. Madankollu Kevin Plumpton xorta se jibqa' ċensurat mill-Partit Nazzjonalista mill-lider fuq it-televiżjoni u r-radju sal-elezzjoni għall-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej.